Riforma fit-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar li qed iressaq il-quddiem Gvern Laburista se toffri ċarezza, ċertezza u dixxilpina. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela meta kienet jiġi intervistat mill-ġurnalista One Eman Portelli inħadd filgħodu. Riforma li mhux biss tindirizza l-ilmenti li kienet iresqilna kemm l-objector kif ukoll min japplika, imma li nħarsu lejn riforma holistika tal-liġi tal-ippjanar, jiġifieri il-kapitlu 552 tal-liġijiet ta' Malta għal dak li sejjaħ il-Main Act biex niżguraw 3 prinċipji li għalija għandu jkollha kull liġi ma mbagħad irid ikollha aktar u iktar il-liġi li tirregola l-ippjanar għax huwa suġġett tant importanti. Id-dixxiplina fil-proċess, iċ-ċarezza u ċ-ċertezza. Hawn il-Prim Ministru fil-waqt li elenka għal diversi istanzi u eżempji li waslu għal din ir-riforma, qal li din ir-riforma tħabbret sentejn ilu, kif il-Gvern rid jagħmel riforma holistika fil-mod kif isiru l-appelli. Dr. Bella qal kif din ir-riforma għandha lan li tindirizza aspetti differenti, fil-waqt li ħafna mill-applikanti huma nies komuni u mhux żviluppaturi. Il-Prim Ministru Roberta Bella qal kif din ir-riforma se tindirizza l-ilmenti ta' kulħadd, kif se timxi b'mod ugwali. Huwa spjega l-ħtieġa ta' din ir-riforma, kif minkejja li kien jaf li din se tkun kontroversjali, stqar li r-realtajiet tan-nies ma jistgħux jiġu ignorati. Kont naf li se tkun kontroversjali. Imma għaliex il-problemi min verament irid imexxi ma tixħedhomx taħt it-tapit. U min jiġi quddiemek b'dawn ir-realtajiet, inti ma tistax ma tindirizzax dak ir-realtajiet u tħalli żmien inessi jew imbagħad wieħed jara xi żviluppa. U jien rid nagħmel ġustizzja ma' min hu objector imma lil dik il-familja li xtrat għax il-liġi kienet tippermetti, irrid nindirizza l-weġa tagħha wkoll. Żied jgħid kif din ir-riforma ssaħħaħ il-qagħda ta' min joġġezzjona kif ukoll tipproteġi l-familji milli jidħlu f'nassa jekk ikunu innoċenti. Spjega kif l-iżvilupp ma jistax jibda meta l-permess ikun għadu ma nqatax mill-qorti. Filwaqt li għal ċertu tip ta' appelli il-permess għandu jiġi sospiż, biss irid jinqata' f'ċertu ammont ta' żmien. Il-Prim Ministru stqar kif huwa konvint li din hija riforma pożittiva li se toħloq ġustizzja bejn dawk li joġġezzjonaw u l-applikanti, filwaqt li xogħolhom huwa li jmorru fil-Parlament u jaħdmu. Hawn żied jgħid ukoll kif ir-rappreżentant tal-organizzazzjonijiet volontarji kif ukoll organizzazzjonijiet mhux governattivi se jibqa' hemm u se jibqa' jintgħażel mill-NGOs infushom. Żied jgħid kif din se tkun riforma ta' empatija u se toffri sens ta' ġustizzja maż-żewġ naħat. Dr. Bella spjega wkoll kif żviluppi minn qabel l-1994 li fihom hemm ksur ta' liġi tal-ippjanar se jkunu jistgħu jiġu regolarizzati bl-estensjoni tal-iskema tal-2016. Iżda hemm prezz biex wieħed jirregolarizza. Tkellem kif intant proprjetajiet ta' wara l-1994 mhux se jingħataw regolarizzazzjoni, iżda konċessjoni. Stqar kif dan mhux permess kif ma jistax jerġa' jiġi żviluppat, iżda ma jkunx jista' jitwaqqa'. Dr. Bella temm jispjega kif din se tagħti soljif lil madwar 5,000 persuna filwaqt li dawk li jażlu li ma jużawx dan ir-rimedju se jkunu qed jiffaċċjaw azzjoni diretta kif il-linja hija ċara.